Inkontru l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Kull nhar ta' ġimgħa għadd ta' DJs qed joffru lili mimlija divertiment fawdex waqt Glitter Beats. Madwar 30 xogħol tal-arti ta' Spagnol qed jiġu eżibiti fil-Palazz tal-Krammastru, fosthom xogħlijiet bikrin u oħrajn iżjed riċenti. Il-Committee Nights se jirritornaw għal 12-il darba dan il-miliet b'Committee Nights Doesn't Get Funnier Than This, serata mimlija skizzi komiċi u daħk sfrenat. Il-film Conclave jimmaġina x'seħħ waqt il-proċess ta' waħda mill-aktar tradizzjonijiet antiki u misterjusi fid-dinja, l-għażla ta' Papa ġdid.